Il-Partit Nazzjonalista se jkun ċaru strett biex jopponi l-miżuri li l-awtorità tad-djar trid timponi fuq is-sidien tal-kera. Fost oħrajn il-liġi ġdida tippermetti lill-awtoritajiet li għall-ebda raġuni jaqbdu jidħlu fi proprjetà privata u jagħmlu t-tiftix li jkunu jixtiequ. F'kummenti lil The Times of Malta l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija iddeskriva dak propost bħala miżura ħarxa u li tmur kontra l-Kostituzzjoni. Dan kien konfermat ukoll mill-eks imħallef Giovanni Bonello li serva wkoll fuq il-Qorti Ewropea għad-Drittijiet tal-Bniedem. Fil-kummenti tiegħu Giovanni Bonello nnota li wieħed mid-drittijiet umani tal-bniedem huwa l-privatezza li wieħed għandu jgawdi f'daru. Dan huwa dritt protett kemm mill-Konvenzjoni Ewropea għad-Drittijiet tal-Bniedem kif ukoll mill-Kostituzzjoni Maltija. Din il-proposta diġà kienet ikkritikata għatta bla ħabel mill-Kamra tal-Kummerċ. Dan hawnhekk hawn ċaru tont. Bla ebda raġuni ta' xejn jista' jibatlek in-nies ġodarek biex jaraw dak li jridu jaraw. Mhux hekk biss, hekk hemm bżonn bil-pulizija u jieħdu l-tratti tad-dar tiegħek minn ġewwa. Dan huwa kontra l-Kostituzzjoni, ħanibdew minn. Il-Kostituzzjoni ittik id-dritt tal-privatezza. L-istess il-Kunsill Notarili li fl-aħħar ġimgħat ħareġ pożizzjoni simili fejn fost oħrajn jiddikjara li l-awtorità tad-djar qed tingħata poteri ferm akbar minn dawk mogħtija lill-pulizija għaż-żamma tal-ordni u l-protezzjoni tal-liġi. Fl-laqgħa organizzata mill-Assoċjazzjoni Maltija l-Iżviluppaturi uħud mis-sidien tal-kera saħansitra wissew li lesti jirtiraw il-proprjetà tagħhom minn fuq is-suq jekk din il-liġi tidħol fis-seħħ. F'sitwazzjoni li mistennija tkompli toħloq il-problemi lill-eluf li diġà qed isibuha diffiċli biex isibu jikru. Il-Partit Nazzjonalista diġà ddikjara li l-Gvern ħoloq problema nazzjonali meta ma ppjanax u ma sabx soluzzjonijiet fit-tul għal dawk li jisibuha diffiċli biex isibu akkomodazzjoni illi jaffordjaw. Issa li l-Gvern ħareġ bi proposti maġla sfurzata minn kriżi f'dan is-settur, il-Partit Nazzjonalista mhux se jaċċetta li tiddaħħal liġi li toħloq sitwazzjoni inġusta.